Id-bissima minn fuq fomma qatt ma kienet tneħħija, iżda ftit li xejn kienet taf dak li seta' jiġri waqt ħarġa normali ta' tmiem il-ġimgħa mar-raġel tagħha, ħarġa li fit-tmiema spiċċat f'koma fl-isptar Mater Dei. Dini Sandra Zamudio, magħrufa aħjar ma' sħaba bħala Sami, Kolombjana li tilfet ħajjitha wara li allegatament xi ħadd tefala sustanza velenuża suspettata skopolamin fit-tazza tagħha waqt li kienet f'bar. Malli seħ dan il-każ fil-post issejħet mal-ewwel l-assistenza ta' tim mediku fejn permezz ta' ambulanza ħaduha minnu fih l-isptar. Iżda sfortunatament minkejja l-isforzi kollha tagħhom jiġiet meqjusa bħala brain dead u fit-taw ta' dan il-qraba tagħha ħadu d-deċiżjoni li jitfu l-magni. Ix-xewqa ta' Sami dejjem kienet li tagħti b'donazzjoni l-organi tagħha u kien għalhekk li l-qraba tagħha għamlu dan biex isalvaw il-ħajjiet ta' persuni oħra. Il-każ seħħ is-sibt li għadda bil-pulizija fetħet inkjesta maġisterjali fil-waqt li qed tinvestiga l-mewt ta' din iż-żagħżugħa. L-ebda arresti relatati ma' dan il-każ għadhom ma saru. Sami kienet ilha tgħix f'pajjiżna flimkien ma' żewġa għal din l-aħħar sena. Intant il-qraba tagħha fetħu fond biex jiġbru donazzjonijiet sabiex il-katavru ta' Sami jiġi trasportat lejn il-Kolombja u hi tindifen f'pajjiżha.